iltqajna. OSS dejjem Swabs li għamilna sissa, għamilna 9,702 tests u bħal-medna 213 minn dawn huma pożittivi. Il-qada klinika ta' dawn il-pazjenti ġodda li kellna hija tajba u bħala rendi kont tas-sitwazzjoni tal-pazjenti li għandna li huma inferxin diversi sptarijiet u anka wards għandna 3 pazjenti li huma l-ITU, il-qada tal-persuna li kien intubat għada l-istess, għanna 10 pazjenti li qegħdin fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei, għanna 2 li qegħdin Psychiatric Unit, 4 qegħdin Boffa u għanna 16 f'St. Thomas Hospital. Bħalma qegħdin taraw aħna kemm il-darba nitrasferixxu minn warda l-oħra skont il-management kliniku tal-pazjenti u skont il-bżonn li jkollhom. Tajjeb ngħidu wkoll li l-bieraħ ħareġ avviż legali li jiġi backdated sa mill-ewwel każ li data tal-ewwel każ li kellna fejn ġi ddikjarata Public Health Emergency. Dan l-avviż legali jiddikjara Public Health Emergency biex fil-pożizzjoni ta' Supretendent tas-Saħħa Pubblika ikun hemm iktar strumenti li tista' tuża inti ta' saħħa pubblika u tajjeb infakru wkoll li din ġiet dikjarata peress li issa aħna għandna trasmissjoni lokali minn persuna għall-oħra u li l-każ kollu imur lura għal minn meta beda propju l-ewwel każ u għalhekk is-sitwazzjoni li bdew qegħdin fis-seħħ dawn il-miżuri sa mill-bidu propju kellna l-ewwel każ. Nduru il-11 il-każ li kellna propju li ġew diagnosed il-bieraħ. Kellna mara Maltija ta' 74 sena li din daħlet l-isptar il-bieraħ fuq kondizzjoni li ma kienx relatata mal-COVID, però innotajna li din kella sola u għalhekk hemmhekk sarilha test u din ħarġet pożittiva, allura qiegħda tinżamm l-Infectious Diseases Unit u qed nagħmlu l-contact tracing tal-pazjenta. Kellna raġel ta' Malti ta' 50 sena li kellu sola beda bis-sintomi fil-25 ta' Marzu u rajna li kontatti tal-familja tiegħu kien hemm żewġ persuni oħrajn li għandhom is-sintomi bħalissa qegħdin nagħmluhom it-test.
Kellna Malti ieħor raġel ta' 46 sena li dan ukoll beda bis-sintomi fit-2 ta' April deni u ġieħ fil-muskoli u qegħdin nagħmlu contact tracing tal-familjari tiegħu. Għandna tifla ta' 2 snin li di ma kienx imsifra barra imma bdiet bis-sintomi ta' deni fit-3 ta' April u din ħarġet pożittiva u għalhekk qegħdin nieħdu ħsieb il-kura tagħha u anka qed nagħmlu contact tracing tal-membri tal-familja tagħha. Għandna persuna ta' raġel barrani ta' 26 sena li dan jgħix ukoll fil-Ħalfar Open Center li m'għandux direct relationship tal-pazjent li konna notifikajna l-bieraħ, però jgħix fl-istess area. U għawek aħna li għamilna propju kif sirna nafu b'dan il-kas, dan il-pazjent ġi izolat u anka dawk in-nies li jgħixu fl-istess area miegħu li jammontaw għal 5 min nies oħrajn dawn ġew impoġġijin fil-kwarantina. Dan il-persuna beda bis-sintomi fit-30 ta' Marzu b'griżmaħ jiġawħu sola. Għandna marra barranija ta' 28 sena li hija residenti għaw Malta, pero ma kienx qiegħda taħdem u bdiet bis-sintomi fl-ewwel ta' April bid-deni u runny nose u issa qed nagħmlu contact tracing tal-kuntatti tagħha. Għandna raġel barrani ta' 24 sena li huwa residenti għaw Malta u dan beda bis-sintomi fl-24 ta' Marzu bis-sola u runny nose u bħalissa qegħdin nagħmlu contact tracing tan-nies li jgħixu miegħu li jammantaw għal 6 u infatti dawn qegħdin f'kwarantina u anke qed nagħmlu contact tracing u risk assessment fuq il-post tax-xogħol fejn kien il-persuna. Għandna raġel healthcare worker ta' 31 sena li beda bis-sintomi ta' fit-3 ta' April bid-deni u allura l-persuna li kien jgħix miegħu issa wkoll qiegħed f'kwarantina u qed nagħmlu contact tracing ukoll tal-pazjenti u l-istaff li setgħu kienu esposti. Għandna raġel barrani ieħor ta' 35 sena li huwa residenti għaw Malta u beda bis-sintomi fl-ewwel ta' April bid-deni u ġieħ mal-ġisem u kellu sintomi ta' rieħ u dan kien jgħix ma' 3 barranin oħra u dawn qegħdin f'kwarantina u anke qed nagħmlu risk assessment fuq il-post tax-xogħol fejn jaħdem dan il-persuna. Raġel Malti ta' 66 sena li ddaħħal l-isptar Mater Dei ftit ġranet ilu f'kundizzjoni li mhix relatata u dan ħajkollu bżonn operazzjoni u ħareġ pożittiv fuq testing li qegħdin nagħmlu minħabba li t-testijiet li nagħmlu qabel l-operazzjoni. U hekk qed nagħmlu l-contact tracing fuq il-pazjenti oħrajn li kienu qrib tal-persuna u anke l-istaff. Għandna mara Maltija ta' 40 sena li din bdiet bis-sintomi fit-28 ta' Marzu kellha ejja u ġieħ ta' ras, ma kienx qiegħda tattendi xogħol imma qed nagħmlu contact tracing tal-familja tagħha, fatti 2 minn tal-familja ħarġu negattivi meta swabi għajnihom. Dawk huma l-każijiet li kellna llum, tajjeb ngħidu wkoll li aħna għamilna follow-up ukoll fuq ir-request li kien hemm tal-koppja li edha fuq cruise liner, tkellimna ma' Transport Malta u flimkien ħdimna fuq protokoll kif jistgħu dawn jiġu trasferiti waqt li l-cruise liner ikun qed jingħata l-fuel. U fuq din qed nagħmlu assigurazzjoni li s-saħħa ta' dawk l-impjegati ta' Transport Malta ħajkunu assigurati. Nibdew bil-mistoqsijiet. Ruth Castillo TVM, bonġu. Mela, illum 4 ġimgħat mintu tħabbar mintu ġi konfermat l-ewwel każ ta' COVID-19 f'Malta, però sissa 2 biss tħabbar illi fiqu minn dana il-virus. X'inhija r-raġuni li għad għandna biss 2 illi fiqu? U dwar l-avviż legali li ġie ppubblikat il-bieraħ li ġiet dikjarata emerġenza ta' saħħa pubblika. Għaliex inħasset il-ħtieġa li tiġi dikjarata din l-emerġenza u semmejt inti strumenti li ser tkun tista' tuża aktar. X'inhuma forsi spjega ta' x'inhuma dawn l-istrumenti li inti ser tkun qed tuża issa permezz ta' din l-emerġenza ta' saħħa pubblika li ġiet dikjarata? Fuq il-avviż legali ta' dwar saħħa pubblika dan jagħti iktar poteri legali bħal for eżempju għandek iżolazzjoni, kwarantina. Dawn huma iktar miżuri li huma importanti ħafna li diġà konna qegħdin inħadmuhom
Manka li aħna matul iż-żmien konna qed noħorġu wkoll avviżi legali speċifiċi li konna qegħdin insemmuhom ukoll f'dan ir-rigward. Dan huwa importanti ħafna fejn hemmhekk inti dawn il-miżuri jkunu qegħdin jittieħdu bħala sitwazzjoni ta' saħħa pubblika. Tajb insemmu li skont ukoll il-Public Health Act hemmhekk meta tiġi dikjarata din is-sitwazzjoni tiġi dikjarata li tkun speċifika għal mikrobu imma anke wkoll speċifika għal dan l-erja li tkun. Fatti hawnhekk aħna qed nagħmluha speċifika għal COVID-19 u hawnhekk tirrigwarda il-pajjiż ta' Malta kollu. Fuq rigward ta' nies li jkunu fiqu, palma spiegajna ħafna drabi, dawn in-nies li qed ikollna li huma pożittivi għal COVID-19, il-kundizzjoni medika ta' maġġor parti tagħhom hija tajba ħafna. U aħna nagħmlu t-testijiet biex naw jekk huma ħelsux minn dan il-virus. Aħna qegħdin nirrivjewjaw ukoll il-protokoll ta' kif bbażat fuq evidenza huwa l-aħjar metodu ta' kif inti tista' tittestja lil dawn in-nies biex taraw li huma ħelsu minn dan il-virus għaliex jeżistu diversi protokolli ta' kif inti tista' jew tagħmel it-test mill-ewwel allura inti hemmhekk tistenna li jkollok żewġ testijiet li huma negattivi konsekwenti wara xulxin. Jew inkella tħalli ftit żmien jgħaddi u tagħmel it-test. U allura bħalissa aħna għaddejjin bir-reviżjoni ta' dawn il-pazjenti kollha li kellna u hopefully nkun nistgħu nagħtu iktar informazzjoni dwar iktar nies li propju fiequ u ħarġu minn dan il-virus. Jessica, Times of Malta. Good afternoon, Professor Gauci. With regards to the public health emergency declared yesterday, is there a reason it was declared now and not before? And with regards to the curve that we always say want to flatten the curve, is it perhaps optimistic to say that we've begun to steady it in Malta? Mela, fuq il-Public Health Emergency, inti bħalma qegħdin ngħidu inti bdejna bl-ewwel każijiet li kellna kien propju 4 ġimgħat ilu, tajjeb? Però mbagħad inti tara kif ħajkun jibqa' jsegwi. U aħna mill-assessment tagħna mill-ewwel konna qegħdna li aħna qegħdin naraw meta ħajkollna dak is-sustained transmission, jiġifieri meta inti jkollok persuna li oriġinarjament beda bil-każ. Il-min għaddija, mbagħad reġa' għaddija lil ħaddieħor. Allura aħna stabbilixxejna li kien hemm sustained transmission. Kif rajna li kien hemm stabbiliment ta' sustained transmission mill-ewwel aħna ħdimna mal-Legal Office biex inkun nistgħu noħorġu dan l-avviż legali. Kif ġie assessjat l-avviż legali kif għandu joħroġ, juri biċ-ċar li inti dan is-sitwazzjoni kollha li għandna llum tmur lura l-propju l-ewwel każ li aħna kellna konfermat. Fuq kif tila s-sitwazzjoni aħna qegħdin naraw li n-numru ta' każijiet dejjem tilgħin bil-mod il-mod u aħna rridu nagħmlu l-miżuri kollha meħtieġa biex kemm jista' jkun il-każijiet li jkollna ma jiġux kollha f'daqqa waħda. Bħalma qegħdin taraw dawk in-nies li qed ikollhom bżonn li jidħlu l-isptar qegħdin inlaħqu mad-domanda li qed ikollna bżonn. U dak huwa l-għan tagħna li aħna nkun nistgħu nipprovdu l-aħjar kura lil pazjenti f'din is-sitwazzjoni. Xona, Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. My question is with regards to the fact that statistician Vince Marmara has expressed concern about the reproduction rate of the virus, which at present is 1 person who transmits the virus to 1.5 persons. Malta is also in top 40 countries regarding the per capita number of cases. What is your opinion about this? Iva, dan l-modelli li qed jinħadmu jiġifieri minn diversi statisticians qed juru x'inhija s-sitwazzjoni tal-R factor, jiġifieri meta inti għandek persuna kemm jinfetta lil persuni oħrajn. Tajjeb ngħidu li l-natural model jiġifieri dan il-virus waħdu ġeneralment ikollu R factor ta' 2.2. Però nafu sitwazzjonijiet bħal pereżempju fl-Italja li peress li hemm numru ta' każijiet dan l-R factor żdied ħafna iktar anke sa 3, ġifieri kull persuna jista' jinfetta 3 min-nies. Dak ikun għaliex inti jkollok trasmissjoni qawwija. Aħna xogħolna huwa li qed nippruvaw innaqsu kemm jista' jkun dan l-R factor tajjeb u ta' kuljum qegħdin nagħmlu assessment ta' naraw fejn aħna. Iżjed ma aħna naqsu dan l-R factor, inqas ħajkun hemm nies li jiġu infettati u inqas nies li jista' jkollhom bżonn it-trattament at any one point in time. Beppe, Newsbook? Iva, żewġ mistoqsijiet jekk ma jimpurtax, l-ewwel waħda tirrigwardja t-testijiet li qed isiru qabel l-operazzjonijiet.
għalfejn mhux qed isiru t-testijiet kif jidħlu l-isptar u mhux kif qed ifissir issa qabel imorru għall-operazzjoni. Tieni mistoqsija kemm tgħidilna kemm huma l-pazjenti li huma residenti Għawdex. Minnaħa ta' screening li qed isir f'Mater Dei, aħna qegħdin dejjem insaħħu iktar l-screening tagħna ħalli aħna kemm jista' jkun jekk hemm pazjenti li setgħu kienu qegħdin iġorru dan il-virus naqbduhom mill-ewwel. Però kull pazjent li jkollu xi suspett anke tal-inqas sintomu mill-ewwel dan jiġi earmarked, jiġi iżolat u jiġi ttestjat. Dak huwa punt li huwa importanti biex aħna nissafeguardjaw is-sitwazzjoni. Marija, Net News? War of Senar tajjeb. Mela wassalna diversi complaints minnant ħaddiema tal-wersi f'Għawdex dwar il-fatt li m'għandhomx il-bis protettiv. Minħat tal-awtoritajiet kif qed tindirizza dis-sitwazzjoni. U t-tieni mistoqsija fejn tidħol l-AFM, il-Forzi Armati. Dawn eżempju għadhom qed jagħmlu l-folin ta' kull filgħodu fejn ikun hemm miġbura madwar 20 soldat. Entom qed tagħtu xi linji gwida biex jinbidlu ċerti prattiċi bħal dawn? Dawn huma diversi entitajiet li kull entità qegħdin jagħmlu risk assessment tas-sitwazzjoni tagħhom, tax-xogħol tagħhom bħalma qegħdin jagħmlu diversi postijiet ta' xogħol oħra u anke f'rigward ta' PPE li hemm bżonn dan isir risk assessment ħatara il-persuna kemm ikollu f'riskju u x'inhu huwa dak il-PPE li huwa adekwat għal dak ir-riskju. Julian Lavin Malta. Good afternoon, Superintendent Gauci. So I have two questions for you. The first one is also a bit work-related. So we still have people who are working within large private offices with sometimes, 80 members of staff. Is there any plans to address that? And the same would apply also to people who are doing house visits for telecommunications and whatnot. My second question goes with serological studies. Are any being planned at least maybe for healthcare workers to know who has developed immunity? Okay. Mela rigward ta' postijiet ta' xogħol bħalma semmejna diversi drabi dal-postijiet ta' xogħol isir risk assessment ħalli inti tara kif tista' tnaqqas ir-riskju għal ħaddiema li jitrasmettu bejniethom. L-ewwel waħda hija li inti kif jitlu il-persuni fuq il-post ta' xogħol inkunu żgur li dawn il-persuni ma jkollhomx sintom li hija xi ħaġa li hija importanti qed isiru diversi screening fuq ħafna postijiet ta' xogħol u l-oħra hija li inti fejn għandek persuni li qegħdin qrib ta' xulxin isiru distancing measures kemm jista' jkun jew inkella barriers li jittellaw biex jekk hemm xi ħadd li jkun qed jitrasmetti l-virus hemmhekk kun tista' tnaqsu. Fuq serological testing, iva, aħna diġà għandna l-kit, però bħalissa qegħdin fil-fażi li nagħmlu validation ta' dan il-kit ħalli naraw kemm hija s-sensitività tiegħu. Dejjem niftakru li inti għandek antibodies li dawk l-antibodies li jitilgħu fit-tul ġeneralment jitilgħu wara 6 ġimgħat. Jiġifieri aħna qegħdin għandna grupp ta' kontingenza li qed jaħdem u jagħmel plan fuq kien l-aħjar nagħmlu dawn it-testijiet u anke dawn jiġu rakkomandati skont l-evidenza u meta l-aħjar nkun nistgħu nibdew dawn it-testijiet u fuq l-aħjar grupp li aħna nagħmluh. Kelly, One News. Grazzi, Professor Gauci. Għalkemm għaddew 4 ġimgħat mill-ewwel każ ikkonfermat f'Malta xorta domanda illi għadha komuni ħafna hija x'prekawzjonijiet wieħed jista' jieħu meta joħroġ għal xirijiet neċessarji biss. Jiġifieri l-awtoritajiet tas-saħħa qed iħeġġu l-użu tal-maskri fost il-pubbliku. Bħalissa meta qed ngħidu nies l-iktar nies vulnerabbli qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni tagħna hija li kemm jista' jkun jew xi ħadd jgħinhom biex imorru jixtru tajjeb jew inkella neighbors jew inkella jużaw is-sistemi li hemm diġà proprju mill-gvern u anke minn entitajiet minn supermarkets ukoll pubbliċi. Dan huwa xi ħaġa importanti ħafna li inti jkollok il-protezzjoni. Fuq il-maskli aħna qegħdin inkomplu nsegwu dak li qed tgħid l-Aqda Dinjija tas-Saħħa u anke ECDC u anke l-Unjoni Ewropea. Grazzi ħafna, dawk kienu l-mistoqsijiet li għandna, nirringrazzja lill-ġurnalisti, nirringrazzja lill-pubbliku, nixtieq il kulħadd il-weekend it-tajjeb, però dejjem nerġa' nfakkarkom. Vera issa l-ġurnata sbieħet u ħareġ temp sabiħ, nerġa' nfakkarkom. Ejja noqogħdu ġewwa, ngawdu lill-familja, naraw x'nistgħu nagħmlu ġewwa, noqogħdu attenti li ma noħorġux kemm nista' jkun noħorġu biss għal dak li hemm bżonn u dejjem niklu healthy, nagħmlu attività fiżika d-dar waħedna tajjeb flimkien man-nies li qegħdin fil-household tagħna ħalli nżommu ruħna b'saħħitna kemm nistgħu ħalli jekk nevitaw dan il-virus. Grazzi.